Il-Gvern qiegħed joħnoq il-vuċi ta' min għandu opinjoni differenti minn tiegħu billi juża mezzi differenti fost oħrajn l-istazzjon tax-Xandir Nazzjonali. L-opinjonista Lino Spiteri jirreferi għal kif ġab ruħu l-PBS jumejn ilu meta wieġeb lill-Partit Laburista li kien indirizza konferenza tal-aħbarijiet dwar ix-Xandir Nazzjonali f'pajjiżna. It-tweġiba ma kienx din jituża? It-tweġiba mhux din jituża. Mhux qiegħed tajt mhux veru, imma kif tajda. Imma skużita. Aħna kunna ngħidu qabel dawk it-tnejn jitkellmu u jiġiedu ishom aħba f'xalata. Nisek kien aħab ngħidu hemmhekk, ma mhux ngħidu anke aħab minn din jitużi, isa aħba f'xalata. Hekk kien fil-fatt qed iwieġeb lil One News stazzjon ma' stazzjoni oħra bla ma jiftakar illi hu l-istazzjon tal-istat. L-eks-Ministru jgħid li l-aħħar każi fuq il-PBS jikkonfermaw li livell tax-Xandir Nazzjonali ser lura ħafna. Wieħed għandu jistenna iktar mill-PBS. Wieħed jistenna mill-Xandir tal-Istat li hu x-Xandir tal-poplu kollu kliem meqjus u dinjetus illi jirrifletti il-fatt illi dak huwa x-Xandir li jirrappreżenta lil poplu kollu, mhux lil xi partit. Kien ukoll il-PBS li prova jiskredita lill-istudenta li kellha kuraġġ twassal l-menti tagħha dwar it-trasport pubbliku direttament lill-Ministru Austin Gatt. Lino Spiteri jgħid li kien ixxukjat meta uffiċjal tal-Mita, aġenzija li taqa' taħt Austin Gatt, talab li tfajla universitarja tagħtih id-dettalji tagħha wara li ilmentat mal-Ministru tiegħu. Ir-reazzjoni immedjata tiegħu. Ir-reazzjoni immedjata tiegħu minkejja l-kultura tiegħu kienet il-tfajla li fetħat ħala. Tin ismek. Xokjatni ħafna iżjed mill-inċident. Trid kellu dajjem u distaqsija minni. U għalfejn irid ikun jaf minni. Sa sofri xi konsegwenzi xi darba jiena ngħid li le. Lino Spiteri qal il-Ministru Gatt seta' talab li tfajla biex jiltaqgħu jitkellmu fuq il-problemi tat trasport pubbliku li huwa politikament responsabbli minnu. Minflok wieġeb biss no problem. Turija ta' nuqqas ta' kontabilità, sitwazzjoni li ġejja mill-Prim Ministru stess li jkompli jinsisti li l-Gvern tiegħu qed jagħmel kollox tajjeb u xejn ħażin.